wassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art l-bnedmin tal-ida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej jibben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi jidnubiet tad-dinja ħenna ħarina. Int li tneħħi jidnubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna ħarina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, il-qalb ta' ibnek memlija b'kull virtu hi ta' ġieħ kbir għalina l-bnedmin. Għamel li din il-qalb għajn ta' doni tas-sema timlina b'kull grazzja u li aħna nżommu dejjem quddiem għajnejna il-ġid kbir ta' imħabbita għalina. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktib tal-profeta Eżakiel. Dan jgħid Sid il-mulej, arawni, jinsan fittex in-naċ tiegħi u nieħu ħsiebhom. Bħal marraj jaħseb fil-merħla tiegħu meta jsib ruħu f'nofs in-naċ mxerda tiegħu. Hekk naħseb jien fin-naċ tiegħi u nsalvhom minn kull fejn xterdu fi żmien isħab u swied tal-ajru. Noħroġhom minn qalb il-popli, niġborhom mill-artijiet, nġibhom lejn arthom, nirhom fuq il-muntanji ta' Iżrael, fil-widien u l-meddiet kollha tal-art. F'merad bnina għad nirawhom u fuq l-ġbla għolja ta' Iżrael tkun merathom. Hemm jinxteħtu f'mera bnina u jimirħu f'art tajba fuq il-muntanji ta' Iżrael. Jiena stess nira n-naċ tiegħi u jiena nserraħhom, oraklu ta' Sid il-mulej. Jiena nfittex il-mitlufa, nreġġa lura l-imxerda, ninfaxxa l-ġrieħi tal-miġruħa u nqawwi l-marida, inħares is-smina u l-qawwija u nirhom bil-ġustizzja. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej hu r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej hu r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej hu r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqedni, ħdejn l-ilma fejn nistrieħ joħodni, hemm hu irejjaqni. Il-mulej hu r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu, imqarjek nimxi fuq mudlam ma nibżax mill-ħsara x'inti miegħi, il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma iwensuni. Il-mulej hu r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Int tħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi, biżejt tiddikli rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Il-mulej hu r-raj tiegħi u xejn ma jonqosni. Miegħi iva jimxu t-tieba u l-ħnina il-jiem kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Il-mulej huwa r-raj tiegħi u xejn ma jonqosni. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, l-imħabba ta' Alla issawbet fi qlubna permezz tal-Ispiritu Santu li kien mogħti lilna. Mela, meta aħna konna bla saħħa, Kristu meta wasal iż-żmien miet għal ħżiena. Bilkemm wieħed imut għal wieħed tajjeb, għad li wieħed għandu mnejn jagħmel il-qalb u jmut għal wieħed ġeneruż. Iżda Alla urina l-imħabba tiegħu meta Kristu miet għalina. Aħna li konna għadna midinbin.
kemm aktar u aktar issa li aħna ġustifikati b'demmu, insalvaw permezz tiegħu mill-korla ta' Alla. Jekk meta konna għadna dewwa ta' Alla tħabbibna miegħu bis-saħħa tal-mewt ta' ibnu, kemm iktar issa li aħna ħbib miegħu insalvaw permezz tal-ħajja tiegħu. Mhux hekk biss, imma niftaħru wkoll f'Alla b'Sidna Ġesu Kristu li permezz tiegħu ksibna din il-ħbiberija. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil Alla. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. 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 Jiena r-rajt tajjeb, jgħid il-mulej. Jiena nara fin-naċ tiegħi, u n-naċ tiegħi jarfu lili. Alleluja. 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 Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-Fariżej u lill-kittieba din il-parabola. Minnu dak fostkom li jkollu mitnaġa u jitlef waħda minnhom u ma jħallix id-99 l-oħra fid-deżert biex imur wara l-mitlufa sa ma jsiba. U meta jsiba, jifraħ bija u jarfaħħa fuq spallejh. Imur id-dar, issejjaħandu l-ħbieb u l-ġirien u jgħidilhom ifirħu miegħi għax sibt in-naġa li kienet intilfitli. Ngħidilkom l-istess jiġri fis-smewwiet. Ikun hemm aktar ferħ għal midneb wieħed li jindem milli għal 99 bniedem tajjeb li ma kellux bżonn ta' ndiema. Il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Kristu. Kif qed fil-bidu tal-quddies allum qegħdin niċċelebraw it-tifkira ta' San Ċirillu tal-Ixandra, difensur qalbini sod tal-isem tal-Madonna Theotokos u Malla. Illum qegħdin niċċelebraw is-solennità tal-qalb ta' Ġesu. Solennità kbira fil-Knisja. Antika ħafna. Illum ukoll niċċelebraw illum dinjità talba s-saċerdoti, għall-lusija tas-saċerdoti. Dawn tliet affarijiet. Il-qari tal-lum jitkellem dwar ir-raj. U jurina s-sentimenti ta' Alla. Donna erezija tgħid li Alla għandu s-sentimenti. Imma biex nifhmu li l-Alla għandna bżonn ta' dawn is-sinjali tangibbli. L-ewwel lezzjoni tal-profeta Eżekjel hija sabiħa ħafna. Fl-aħħar mill-aħħar il-qari kollu huwa sabiħ. Tippreżentana lill-Alla li ifittex jieħu ħsieb in-naċ huwa stess. Ir-rajja ta' żmien il-profeta Eżekjel ma tantx taw każ tan-naċ, ħallew in-naċ jitferxu, ħallew in-naċ jintilfu, jitbedu. U Alla permezz tal-profeta Eżekjel qed jgħid isma' ħanieħu ħsiebhom jien. Ara, ħanieħu ħsiebhom jien Alla. Jien rajt tajjeb, jien ħanieħu ħsieb in-naċ. Noħroġhom minn qalb il-popli, niġborhom mill-artijiet, inġibhom lura f'arthom. Nagħtihom nirawhom fuq il-muntanji ta' Iżrael fil-widien u l-meddiet kollha tal-art. F'merad bnina qatt nirawhom u fuq l-ġbla għolja ta' Iżrael inkun nermahom. Hemm jinxteħtu f'mera bnina u jimilħu f'art tajba. U Alla jieħu ħsiebhom fis-sens li mhux biss jipprovdilhom merad tajba, mhux biss jaħodhom fejn hemm il-maġieri.
imma jfejjaqhom. Alla li jfejjaq, jieħu ħsieb isejjaħ. It-tieni lezzjoni li smajna mill-Ittra ta' San Pawlu Romani wkoll hija interessanti. Ara ftit, jgħid Alla lilna ħabna mhux għax konna bravi, mhux għax konna xi qaddisejn, anzi l-imħabba ta' Alla lejna deret meta propju konna mitlufin, meta konna midinbejn, meta konna disgrazzjati. Din l-kobor tal-imħabba ta' Alla. Aħna l-kol kamana nifhmu li tiju pjaċir meta xi ħadd ikun hemm juri rispett, meta xi ħadd ikun ubbidjenti, meta xi ħadd ikun twajjeb. Imma lilna Alla ħabna mhux daqshekk propju meta konna mitlufin. Bil-kemm wieħed imut għal wieħed tajjeb, għad li wieħed għandu minn jagħmel il-qalb u jmut għal wieħed ġeneruż. Imma Alla urina l-imħabba tiegħu meta Kristu miet għalina aħna li konna għadna midinbejn. Din tal-ġen l-imħabba tal-ġen ta' Alla għal-bniedem. Propju meta huwa midneb, Alla ma jtex daqqa bis-sieq, Alla ma jkeċċekx ma' quddiemu, Alla jara x'jagħmel biex jiġbdu lejh. Ara s-sentimenti ta' Alla. Is-silta tal-Vanġelu San Luqa għandha żewġ sentimenti sbieħ ta' li jagħtina Ġesu tal-missier. Minu dak fostkom li jkollu mitnaġa u jitlef waħda minnhom ma jħallix id-99 l-oħra fid-deżert biex imur wara l-mitlufa sa ma jsiba. Ara x'karatteristika qed jagħtina ta' Alla Ġesu. Alla li jfittex. Alla li mhux kapriċċjuż. Kieku forsi konna aħna konna ngħidu għand baqari 99 tmur tixxejjer. Alla mhux hekk. Alla li jfittex dik in-naġa l-mitlufa. Li jfittex dik in-naġa l-mitlufa. U naħseb dawn għandhom ikunu s-sentimenti tagħna mhux ta' Alla biss. Aħna li ġejna biex niċċelebraw din is-solennità kbira tal-qalb ta' Ġesu. Għandhom ikunu s-sentimenti tagħna kważi rrid ngħid li l-festa tal-lum trid tagħmlilna check-up tal-qalb. Jekk mhux ukoll l-operazzjoni tal-qalb, il-qalb ta' Ġesu trid iddawwal il-qalb ta' kull wieħed u kull waħda minna. U forsi aħna wkoll għandna nieħdu fuq spallejna dan il-homework li nfittxu in-naġa il-mitlufa. Forsi ma tkunx il-bot minna forsi tkun qrib tagħna sew, forsi tkun fil-familja tagħna sew. Infittxu l-okkażjoni biex inresqu lil dik in-naġa għand Ġesu. U jagħtina sentiment ieħor Ġesu, u meta jsiba jifraħ bija u jalfaħħa fuq spallejh. Imur id-dar u jagħmel festa. Alla tagħna jagħmel festa. Ara, mhux bniedem, mhux bil-geddum, mhux vendikattiv, Alla li jagħmel festa. Li jfittex, isejb u jagħmel festa. Kemm sabiħa. Ħanitkellmu waħda biss fuq il-ġurnata tal-lum tal-Pardusija tas-Saċerdoti. Faċli tikkritika l-qassejs faċli. Min jieħu pjaċir isib id-difett tal-qassejs u jikkritika l-qassejs. Imma naħseb inkunu nsara ta' veru jekk flok ma nikkritikaw il-qassejs nitolbu għalih. Għax il-qassejs huwa dak li jġibilna l-Ewkaristija u huwa dak li jaħfrilna d-nubietna. Kultant f'qalbi ngħid
m'għandux dritt jikkritika l-qassejs minn ma jitlobx għalih. M'għandux dritt jikkritika l-qassejs minn ma jitlobx għalih. Mhux qed ngħid li m'għandniex nikkritikaw il-qassejs, tafu nissuġġerixxu. Ħaġa sabiħa ħafna, anzi. Imma m'hemmx għalfejn tperreġ. Kultant nisimgħu stejjer ta' nuqqas ta' mħabba lejn il-qassejs. Il-qassejs huwa dak li jġibilna l-Ewkaristija u dak li jaħfrilna d-dubietna. Aktar minn kull ħaġa oħra. Bid-djufija tiegħu, bil-limiti tiegħu. Bil-limiti tiegħu. Is-suġġett għal dan il-jum dinji ta' talba l-Lusija tas saċerdoti huwa be still and pray and wait. Iqaf u waħseb. Iqaf u waħseb. Forsi jastadina għalina l-saċerdoti biex ma nitkaxklux mill-ġirja tal-ħajja, imma li nieqfu ftit naraw x'inhu ma l-prioritajiet, x'inhu ma l-eżiġenzi moderni, fejn huma l-edewwa tagħna, fejn hu qed jaħdem ix-xitan. Tolbu l-mulej biex ibarikna b'aktar vokazzjonijiet saċerdotali biex ibierek is-saċerdoti tagħna, żgur li l-kol kemm aħna il-ħajja spiritwali tagħna nafu xi ftit għal xi qassejs. Għal xi qassejs. Tajjeb illum nitolbu għalih, tajjeb illum niftakru fih u nitolbu għal aktar saċerdoti rajja jiġbħu lill-qalb ta' Alla. Illum hija solennità issa nqum bil-wieqfa u nagħmlu flimkien l-isqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher, dak li ma jidherx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mill-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzju Pilatu mietu difnuh. Fit-tielet jum għammen bejn il-wiet skont il-kotba mqazza u tara s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollniex tmiem. Fl-Ispiritu Santu l-mulej li għat il-ħajja li ġej mill-missieru mill-liben li jum weġġaħ flimkien mal-missieru mal-liben u li tkellem fom il-profeti fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistaqma modja waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qama mill-inwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej amen. Ħuti eżies, fil-waqt li niċċelebraw l-imħabba ta' Kristu għalina fuq is-salib, ejjew irresqu t-talbiet tagħna quddiem il-missier ta' kniena u Alla ta' kull faraġ u ngħidu: Sultan ta' mħabba bla qies ħenna għalina. Sultan ta' mħabba bla qies ħenna għalina. Għall-Knisja sabiex tkun sinjal tal-imħabba ta' Kristu u mezz ta' fejqan fl-Ispirtu għal kull bniedem nitolbu. Għall-bnedmin li tilfu s-sens tal-imħabba għal dawk li il-mibeda twebsilhom qalbhom nitolbu. Għal midibbin kollha biex jeżqu bil-fiduċja lejn Alla li hu missier ħanejn u jsibu l-paċi tal-qalb fis-sagrament tal-maħfra nitolbu. Għarina l-koll biex nixorbu mill-milja ta' Kristu li fuq is-salib nissilna fl-ilma u l-Ispirtu u fl-Ewkaristija jitmana bil-ġisem u d-dem tiegħu nitolbu. Għalina l-koll li ġejna għal din l-Ewkaristija biex ninżlu aktar fil-fond tal-qalb ta' Ġesu li tant ħabbitna nitolbu. Nitolbuk mulej għal l-insara kollha biex jiskopru dejjem aktar dak li qalet il-qalb ta' Ġesu lil Santa Margherita Maria Alacoque
din il-qalb tant ħabbet lill-bnedmejn u mill-bnedmejn ma rċivitx living gratitudni kemm hija sejħa qawwija tkexkixna għandha. Nitolbu l-Mulej biex iħenna għalina u jagħtina li niskopru dejjem aktar din l-imħabba tiegħu lejna nitolbu. Ismana, nitolbuk Mulej għal dawk kollha li qalulna biex nitolbu għalihom jew wedjhom it-talb tagħna. Nitolbuk Mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għatihom dak kollu li jaħtieġu fir-ruħ u fil-ġisem, u nitolbu b'mod speċjali għas-saċerdoti tagħna, għas-saċerdoti ħajjejn u għas-saċerdoti mejtejn biex tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. Għal ruħ Ġanni Kamilleri biex tinsaħħtijietu kollha u twaslu fid-dawl u l-għena ta' dejjem nitolbu. Ismana, nitolbuk għall-insara kollha tagħna, nitolbuk għall-pajjiżna u nitolbuk għall-paċi fid-dinja. Mulej għatina il-paċi tiegħek nitolbu. Nitolbuk għal aktar vokazzjonijiet saċerdotali, reliġjużi u missjonarji nitolbu. Missier ta' tjieba u ħlewwa bla tarf, għatina li nixorbu mill-qalb ta' Kristu minn fuq is-salib il-għarfien sħiħ ta' mħabbtek għalina biex niġġeddu bl-ispirtu qaddis tiegħek u nwasslu lil ħutna il-fidwa tiegħek. Bl-istess Kristu siedna. Amen. frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb ta' ruħ. Il-qana Mulej u minnit ma' quddiemek wagħmel li tkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares Mulej lejn l-imħabba bla qies tal-qalb ta' ibnek il-għażiż biex is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek ikun jogħġbok u jpattilek għal ħtijietna bi Kristus jedna. Il-Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristus jedna. U meta ntrefa' fuq is-salib b'imħabba tal-għaġeb talilu nnifsu għalina. Minn ġenbu minn fuq ċerred demm u ilma u ħarġu s-sagramenti tal-Knisja biex il-bnedmin kollha jinġibdu lejn il-qalb miftuħa tas-Salvatur u kollhom ferħana jimlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddejs, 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 Mulej Alla tal-Eżerċiti. Qaddis tas-sew int Mulej, inti lajn ta' kull dosija.
Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, jinħabru l-mewt tiegħek mulej għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. Miċ-ċukun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Ġanni Kamilleri li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif hu bil-Magħmudija miet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxox ta' l-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebq tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġużepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' San Ċirillu tal-Ixandra, ma' l-apposti u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missjena li inti f'ismek wieħed jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tretjent kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi, la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina.
اħlisna mill-kibiti kollha minn kull ħażin. Żommna dejjem fil-mandamenti tiegħek. Ħallina Dan hu l-ħaruf tal-Alla, dan hu jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Inqum bil-wiefa bħala ringrazzjament ta' wara qalbi ngħidu flimkien. Ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbalni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, ħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġew waħdanek il-qani, biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu. Għamel mulej li s-sagrament tal-imħabba tiegħek iħeġġiġna b'imħabba qaddisa, ħalli ninġibdu dejjem iżjed lejn nibnek u nitalmu naraw lilu fħutna u li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Ħanejdu dawk it-tlieta famarijiet li talbet il-Madonna minn dan is-santwarju. Nofruhom skont l-intenzjonijiet għal persuni li nixtiequ. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pino, Sultana tal-familja, ħastek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.